Il-baġit għandu miżuri tajbin fosthom l-inċentivi sabiex in-nies ikunu mħeġġa joħorġu jaħdmu. Din hija l-iktar miżura li oġbot lid-Deputata Nazjonalista Kristy Debono li waqt Breakfast News fuq One faħret il-miżuri tal-baġit. Miżuri tajbin kien hemm, tajbin se ċelhom maħżiena, miżuri ħżem se ċelhom. Ma l-iktar waħda li oġbitek pereżempju l-iktar waħda li oġbitni iva li hemm inċentivi kif qalet ukoll Pamela biex aktar nies ikollhom ikunu aktar inċentivat biex morru jaħdmu. Id-Deputat Nazzjonalista saħansitra semmit in-nies kollha li se jintlaqtu b'mod pożittiv b'dawn l-inċentivi, fosthom in-nisa tad-dar, in-nisa li kellhom it-tfal u ilhom ma jaħdmu, in-nies qiegħda, iż-żgħażagħ u l-anzjani ta' iktar minn 61 sena. Kristy Debono ammettiet ukoll li l-Gvern huwa kommess biex iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol u spjegat għal xiex taqbel ma' dan. Il-Gvern jidher li iva għandu commitment biex aktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-kritika tagħha l-baġit id-Deputat Nazzjonalista żiedet tgħid li jidher li l-Gvern qiegħed jaħdem fuq opportunitajiet ta' xogħol imma dan għandu jingħata priorità ikbar.